Is-sigurtà online għalik din hija t-tema tal-kampanja tarfien li tnediet il-ġimgħa filgħodu dwar is-sigurtà diġitali għas-sentejn li ġejjin. Din se tkun inizjattiva oħra li se tibni fuq l-ewwel strateġija nazzjonali dwar is-sigurtà diġitali għal Malta li tnediet f'Settembru tas-sena li għaddiet. Lan tal-kampanja huwa li tkopri l-interessi tas-sigurtà online taċ-ċittadin, tas-settur pubbliku kif ukoll dak privat, filwaqt li tagħti attenzjoni partikolari lill-intrapriżi żgħar u medji li bħalma huwa fil-każ tal-Unjoni Ewropea jiffurmaw il-maġġoranza tal-ekonomija Maltija. Tul il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, Malta wkoll ser tkun qed timmira li tippromovi direzzjoni strateġika u konsistenti lejn għarfien dwar is-sigurtà diġitali madwar l-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru li huwa wkoll iċ-Chairman tal-implementazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali tas-Sigurtà Diġitali fisser kif dan huwa biss l-ewwel pass biex ikompli jikber l-għarfien għax kif jgħid il-Malti wieħed għandu jqis mid-darba u jaqta' darba u jieħu miżuri ta' prekawzjoni. Dan huwa l-ewwel pass, ġifieri dan mhux id-destinazzjoni finali, għadna nibdew. L-ewwel punt importanti li nkunu ikonna soċjetà magħrufa hemm barra, nafu bir-riski li hemm, għandna l-SMEs pereżempju jistgħu jkunu qed jinsabu f'riskju kuljum il-ħin kollu, id-data jekk ikollok hacking ta' data minn dawn in-nies li xogħolhom huwa li jisirqu dit tip ta' data jistgħu ġuhom f'riskju anke li ifallu daw il-kumpaniji żgħar. U allura dan huwa l-ewwel pass importanti. Intant fid-diskors tiegħu il-Ministru għall-Kompetittività u l-Ekonomija Marittima u tas-Servizzi Emanuel Mallija sostna li Malta temmen bisħieħ li ma jistax jinkiseb suq uniku diġitali mingħajr ma ssir aktar enfasi fuq is-sigurtà u l-fiduċja bejn il-konsumaturi u l-fornituri.